Ġew imnedija l-ewwel 3 postijiet għas servizz pubbliku li minnhom tista' taħdem b'mod virtwali magħrufa bħala remote workplaces. Dawn ser jagħmluha possibbli biex ħaddiema tas-servizz pubbliku jaħdmu lil hinn mill-uffiċċju f'lokalitajiet qrib iżjed ta' darhom. Il-mira hi li sal-aħħar ta' din is-sena dawn it-tip ta' uffiċini jiżdiedu għal 15 madwar il-pajjiż. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar stqar li permezz ta' dawn l-uffiċini is-servizz pubbliku ser isir iżjed kompetittiv, b'ħaddiema iżjed kuntenti u b'titjib sostanzjali fis-servizz. Kutajjar spjega kif filwaqt li bosta jkunu jridu jaħdmu l-bogħod mill-uffiċċju ikun hemm min ma jkunx jixtieq jibqa' ġranet id-dar u għalhekk din is-sistema ser tkun qed tissodisfa l-bżonnijiet ta' dawn il-ħaddiema wkoll. Sal-aħħar ta' din is-sena qed nippjanaw li konna 15 il-remote workspace. U dan il-15 se jkunu mifruxi mal-gżira kollha u se jkunu parti mill-lodda tal-kunċetti l-ġodda li qed invaraw fis-servizz pubbliku biex ikollna servizz pubbliku iktar modern, iktar flessibbli, iktar b'saħħtu u li jkun kapaċi jwassal is-servizzi tiegħu b'mod l-iktar effiċjenzi u b'mod ta' eċċellenza. Kutajjar spjega kif din l-idea nibtet qabel il-pandemija, iżda din imbagħad offrit l-aqwa xenarju sabiex fih seta' jsir proġett pilota. Fil-fatt dan seħħ permezz tal-ewwel remote workplace f'Santa Venera. Is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Anthony Gatt li mexxa dan il-proġett pilota spjega kif filwaqt li din is-sistema ser ittejjeb il-ħajja tal-ħaddiema u l-ambjent tax-xogħol sar wieħed li jappella aktar għad-dinja tal-lum tinħolqot ukoll qafas ordnat għax-xogħol tas-servizz pubbliku.